darba kbir għalina juri x'festa namlu tal-ama aħtfu biex tlaħqu magħna lilna tixtiequ l-sara għax qatt ma tagħmlu bħalna dejjem klassi għalina u intom hemm ġew l-għaxija pjazza Silvini baxra biex fija tbijaw xi xuga mar x'festa namlu tal-ama aħtfu biex tlaħqu magħna lilna tixtiequ l-sara għax qatt ma tagħmlu bħalna dejjem klassi għalina u intom hemm ġew l-għaxija pjazza Silvini baxra biex fija tbijaw xi xuga mar x'tisbita għall-fustun fil-jum ta' Santu Krux ħarbilkom il-ħaber lampi kollha tabak il-bejt sejtu bil-fraq kif ġibtuh ramel pedestal f'għaxar snin ilkom bih għaddejjin biex tridu tajruna għamiltu set trofej warmajtuh il-mater dej biex ħadd ma jinduna x'tisbita għall-fustun fil-jum ta' Santu Krux ħarbilkom il-ħaber lampi kollha tabak il-bejt sejtu bil-fraq kif ġibtuh ramel pedestal f'għaxar snin ilkom bih għaddejjin biex tridu tajruna għamiltu set trofej warmajtuh il-mater dej biex ħadd ma jinduna x'tisbita għall-fustun fil-jum ta' Santu Krux ħarbilkom il-ħaber lampi kollha tabak il-bejt sejtu bil-fraq kif ġibtuh ramel pedestal f'għaxar snin ilkom bih għaddejjin biex tridu tajruna għamiltu set trofej warmajtuh il-mater dej biex ħadd ma jinduna x'tisbita għall-fustun fil-jum ta' Santu Krux ħarbilkom il-ħaber lampi kollha tabak il-bejt sejtu bil-fraq kif ġibtuh ramel pedestal f'għaxar snin ilkom bih għaddejjin biex tridu tajruna għamiltu set trofej warmajtuh il-mater dej biex ħadd ma jinduna